Mingħajr il-barrani, il-Malti jista' jitlef xogħlu. Din hija twissija tal-Prim Ministru Joseph Muscat, twissija li għamilha f'attività politika fiċ-ċentru Laburista fil-Mellieħa. Għaldaqstant Muscat insista li huwa għalhekk li hemm bżonn ta' soċjetà kosmopolitana u miftuħa għall-barrani. Jekk maħniex kapaċi illi nimlewhom aħna u ma nġibux il-barranin biex jimlewhom, nitilfu x-xogħol aħna bħala Maltin. Dik hija l-mod ta' kif issir soċjetà kosmopolitana u miftuħa. Din hija t-tieni twissija ta' Joseph Muscat fi ftit ġimgħat wara li kien wissa wkoll li mingħajr barranin nispiċċaw mingħajr pensjoni. Mela keċċil kulħadd il-barra, mela nċekknu l-ekonomija, mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet, mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena, mela issa nżidu l-bolla għal Maltin u għall-Awċi. Jekk trid il-laħma trid tieħu l-għadma u bagħad ukoll fl-aħħar mill-aħħar ħabib tiegħi. Fl-istess waqt li sostna li ma jlumx lil dawk il-bosta persuni li jgħidu li qed jibżgħu mill-barranin, saħaq li jekk dawn qatt mexxu ma' soċjetà mħalta bil-fors se jkollhom din il-bisa. Hawn iddikjara li l-Malti jrid jidra jgħix f'soċjetà mħalta li ta' kuljum qed tinbidel u żżid fil-popolazzjoni. U waqt li fl-aħħar sigħat 64 immigrant abbord il-bastiment Alan Kurdi iddaħlu f'Malta, Muscat fakkar lil poplu li issa riesa is-sajf u mistennija jiġu aktar immigranti. Waqt li ammetta l-Gvern Soċjalista mifni bid-difetti u jekk jibda jista' jibqa' sejjer sada filgħodu. Fl-istess waqt ma tkellem xejn dwar li l-pagi tal-Maltin kellhom l-inqas żieda fost il-pajjiżi Ewropej u li l-prezz tal-proprjetà f'Malta kellu l-akbar żieda fid-dinja, tant li l-Maltin la għadhom jifilħu jixtru u lanqas jikru proprjetà. Mela ma jinkwetawx hawn nies inkwetati. Bir-raġun. U fil-waqt li minkejja l-ftaħir, il-poplu Malti u Awċi għadu jeħel fit-traffiku, Muscat appella biex dak li jkun jissapporti. U żgur li kieku nibda nillistja l-lista ta' difetti li għandna sada filgħodu. Lil min jilmenta, Muscat qallu li hu m'għandux bakketta maġika.